Aktar minn 200 xef lokali u internazzjonali qegħdin jikkompetu fis-sitt edizzjoni tal-Malta Kulinarja, attività li minnha joħroġ l-aqwa talenti tal-koki fil-Gżejjer Maltin. Din l-Expo li tittella kull sentejn f'Malta għandha lan li tippromuovi l-ħiliet tal-aqwa xefs fid-dinja b'tisjir ta' ikel varjat u bnin fl-iqsar ħin possibbli. Fi żjara fiċ-ċentru tal-konferenzi f'Taqali, Kruto Għanju seta' jinnota kif din iċ-ċentru inbidel f'numru ta' kċejjen professjonali sabiex ix-xefs jisajru dak li jkunu ilhom iħejju għalih ix-xhur. Il-kap eżekuttiv tas-Soċjetà Maltija tax-Xefs, Dr. Lino Xkembri, qal n-numru kbir ta' xefs Maltin jixed il-livell kulinarju għoli li jgawdi minnu pajjiżna. Il-livell huwa għoli ħafna, għandna xefs li huma tajbin ħafna, jafu x'jridu jagħmlu, jafu x'jridu jwasslu, jagħmluh f'ħin qasir kif suppost u dejjem il-klijenti tagħna qed joħorġu sodisfatti b'dak li jmorru jieklu. Dr. Xkembri spjega li għal din il-kompetizzjoni tinġib ġurija barranija u li x-xefs jitħallew fil-libertà li jażlu huma f'liema kompetizzjoni jieħdu sem. Ikollhom il-kiċin tagħhom li tkun iddestinata għalihom u jkunu għażlu f'liema kompetizzjoni jridu jieħdu sem, ġifieri jista' jkunu qed isajru jew ikel Malti, jew nkella jkunu qed isajru bħala grupp, jew nkunu qed isajru vegan, jew nkella vegetarian, jew xi ħaġa iktar tipika xi ħaġa bil-ġobon Malti, dejjem ikunu qed jażlu huma liema kompetizzjoni jridu jidħlu fiha. Il-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli qalet li huwa kruċjali li setturi u industriji differenti jkunu pass il qudiem biex l-esperjenza tat-turist tkun pjaċevoli. Anke l-mod ta' kif il-medja u t-turist juża l-odda teknoloġiċi li l-esperjenza tiegħu fl-ikel ikun irid jaqsama ma' eluf ta' segwaċi tiegħu fuq tools għodda li nużaw aħna fil-medji soċjali. Allura naħseb din l-Expo tal-lum tiġbor fiha dan il-kunċett u tlaqqa l-stakeholders kollha li qegħdin hands-on f'din l-industrija. Din l-edizzjoni se tittella fuq medda ta' 4 ijiem u l-pubbliku u mistieden jattendi biex mhux biss isegwi t-tisjir tax-xefs imma wkoll iduq it-tjubija ta' varjetà ta' ikel u anke ħelu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.